Matul is-sena l-oħra, il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund tat kważi 14 miljon euro f'tagħmir speċjalizzatu mediku. Dan fil-waqt li ftit inqas minn 212,000 euro ġew iddedikati fi vjaġġar barra minn Malta għal trattament mediku. Dan ħareġ mir-rapport annwali li ġie pubblikat mill-Fondazzjoni waqt il-laqgħa ġenerali annwali. Fil-laqgħa ingħata rendu kont tal-ispejjeż u dħul li għamlet il-Fondazzjoni matul is-sena l-oħra, fejn fost oħrajn il-Fondazzjoni rċeviet kważi 320,000 euro f'donazzjonijiet, apparti dawk li nġabru fl-istrina u attivitajiet simili. Dan fil-waqt li nataw il-fuq mi 11 miljon euro f'ispejjeż ta' 8 mediċini tal-kimoterapija lura mingħand il-Gvern, mill-2019 id-donazzjonijiet naqsu bi kważi miljun euro. Minkejja dan il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund irreġistrat surplus matul is-sena 2020. Is-surplus kien ta' iktar minn 9 miljun euro fuq is-sena ta' qabel u laħħa iktar minn 1,300,000 euro. Fir-rapport annwali ġi spjegat li nxtraw 50 biljett tal-ajru u ġew iffinanzjati 660 lejl f'akkomodazzjoni barra minn Malta. Intqalu koll li nataw 40 tip differenti ta' kimoterapija u ġew imqasma 68 parrokka. Il-chairperson tal-bord tal-amministraturi Marlene Mitzi irremarkat li l-fondazzjoni tonfoq 1,200,000 euro fix-xar fajnuna lill-pazjenti u 120,000 euro fis-sena għal kull pazjent. Aħna għandna missjoni importanti fis-soċjetà Maltija ngħinu finanzjarment għax hemm ħafna nies li għandhom bżonn il-flus u ma jistgħux jiffinanzjaw trattament li jaffettwalhom ħajjithom. Jaffetwom id-dinjità tagħhom u għandna għalhekk qegħdin hemmhekk. X'ħa nagħmlu sena d-dieħla, x'ħa nagħmlu dis-sena, aħna nisperaw li l-problema tal-COVID titlaq u nerġgħu mmorru għalmenu li nistgħu norganizzaw l-attivitajiet li konna norganizzaw li kienu mod ta' nxojtu għalina. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella appella għas-sensittività tal-poplu lejn il-Community Chest Fund. Ma ninsewx meta għandek accounts nagħna ħafna affarijiet ikunu on paper. Għadef jiġifieri ma jfessirx li aħna mmorru issa naf li għandha 3 miljun il-bank. U moħna mistrieħ, anki kieku bħal madna diġa meta inti għandek space ta' 1.2-1.3 miljon fix-xar, dan nitkellmu biss on paper isu għal xarejn.